B'investiment ta' 5 miljun euro pajjiżna issa għandu l-ewwel mużew arkivju ta' reġistri notarili li jinsabu f'żewġ palazzi riabilitati fil-Belt Valletta. Dan il-proġett sar b'kofinanzjament ta' fondi Ewropej li laħqu l-4 miljun euro mill-Fond tal-Iżvilupp Reġjonali. Ix-xogħol fuq dan il-proġett beda fl-2016 u fl-2020 l-Arkivju ta' Reġistri Notarili beda jifforma parti mill-Arkivju Nazzjonali ta' Malta. F'April ta' din is-sena l-operat mar fidejn il-Fondazzjoni Arkivju Notarili. Ma dan l-istazzjon tkellmet id-direttur operattiv tar-Reġistri tal-Arkivju Notarili Joan Abela li spjegatilna fiex ikkonsista dan il-proġett li fost oħrajn se jkun qed iħares lejn il-preservazzjoni ta' dokumenti notarili miżmuma fih. L-ewwel dan l-investiment ħajkun qed ifisser illi għall-ewwel darba f'Malta ħajkollna arkivju fejn il-manuskritti tagħna ħajkunu miżmuma ġo klima li hija state of the art, l-ewwel waħda bħala f'Malta. Barra minn hekk għandna wkoll mużew fejn aħna il-wirt tal-karta ħantuh id-dinjità li jistħoqlu. Hija spjegat ukoll kif se jkun qed jopera dan il-proġett fejn fost oħrajn il-mużew se jkun miftuħ għal pubbliku. Ħajkollna wkoll ċentru tal-konservazzjoni tal-karta fejn ħajkollna konservaturi professjonali, għandna sezzjoni li hija dedikata għal paleografija fejn rawwimna żgħażagħ f'dan din il-professjoni li prattikament kienet qed tmut hawn Malta. Fl-inaugurazzjoni tal-Mużew u l-Arkivju, l-Ministru responsabbli mill-Wirt Nazzjonali Owen Bonnici iddeskriva dal-arkivju bħala sors uniku ta' informazzjoni blok għal aktar skoperti tal-istorja ta' Malta u l-Mediterran. Il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard stqar li l-inaugurazzjoni ta' dan il-proġett timmarka ġurnata importanti fl-istorja rikka tal-professjoni notarili fil-waqt li jinnota kif dan kollu sewli l-istandard fil-qasam tal-professjoni. Min-naħa tiegħu, is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Chris Bonnet stqar kif dan l-investiment mhux biss ġie preservat il-passat imma nagħta aċċess għalih lill-ġenerazzjoni ta' issa u ta' għada.